xinfittex unpik m'għandix. Għax ħin ma nsibx imma hemm li ma jifhimnix. Ma nieqaf qatt imma xogħli m'hemmx ħlas, x'nilbes hawn ġew lanqas biss nagħti każ. Mal-bejta l-aħħar li npoġġi nkun jien, imma nitaxxa narana flimkien. Ma nkerker qatt il-lest il-qadim min qalbi kuljum. Ma nafx kien bdejt u issa anqas naf kemm fadalli ndum. Psikoloġija jien qatt ma studjajt, biss meta mtejja issibni warajk. Ċertifikat ta' tabiba m'għandix, biss meta timra tarani ndur bik. Jien ma naħdimx imma ma nieqaf qatt, festi m'għandix lanqas issibtu l-ħadd. M'għandix karriera x'ħaddan l-irwaħ. Jien ma naħdimx imma nagħmel elf xogħol. Jien ma naħdimx imma kollox nagħtik. Jekk ma jien xejn jiena kollox għalik. Bejn tal-ħitan ngħix għalik huwa żgħar. Jien ma naħdimx għax jien malata d-dar. Li f'mandi qatt nibqa' għaddejja marida u minix. Jekk bla ftit qatt ma nistrajkjax, union m'għandix. Bonus m'għandix u ma nipprotestax. Qatt ma navvanza biss ma jimpurtax. Xogħli bla ebda kundizzjonijiet, u jekk għajjed nibqa' għaddejja fi skiet. Jien